Il-maltempata mhux mistennija li għamlet il-ġimgħa kienet għodda ħarbtet il-festi ta' San Nikola fis-Siġġiewi u ta' San George f'Ħal-Qormi. Iżda kienet id-determinazzjoni u l-impenn tal-volontira Siġġiewin u qriema li kabru r-riżorsi tagħhom biex ma jħallux li l-festi tant mistennija minnhom jitħassru. L-għada tal-maltemp il-volontira għamu jirranġaw l-armar u n-nar tal-art imħejji. Net News żar is-Siġġiewi u Ħal-Qormi. Tambit nizla xita u dejjem iż-żejt li drab li kellna b'mod speċjali l-pavaljuni bdew jitqalu bl-ilma li xorbu u bdew kellna sitwazzjoni fejn letteralment il-pavaljuni bdew jaqgħu bil-azzar kollox jinqasmu il-robots. F'Ħal-Qormi kien hemm impenn partikolari. Bħala xogħol ta' nar tal-art kellna xi ħsarat, rikuprajna xi ħaġa u ħajsi normali. Kellna ħsara estensiva fuq it-tower. Iżda n-nar tal-ajru fis-Siġġiewi sofra konsegwenzi. Is-sitwazzjoni kienet diżastru totali dik ix-xita kollha l-sajjetti li kien hemm letteralment in-nar li kien armat għada infatti question mark għadna maħniex ċerti anka t-tapit minnu nnifsu kif ser jinħaraqu min-naħa tiegħu. Ħsarat estensivi għadu ma ġiex ikkwantifikat l-ammont ta' ħsarat li hemm jiġifieri imma huma ħafna. Fis-Siġġiewi wkoll is-sitwazzjoni waqt il-maltempata iggravat. Minnu għamlet tromba wara dik is-sitwazzjoni dak l-ilma u x-xita kollu u naturalment aggravat is-sitwazzjoni fejn naturalment dak il-naqarieħ ta' tromba li jagħmel beda jaqla l-armar. Iżda mhux kollox negattiv, maltempata li saħħet l-element ta' solidarjetà u għaqda f'Ħal-Qormi bejn iż-żewġ parroċċi. Kenna anka offerta ta' għajnuniet minn postijiet ta' nar oħra, anka per eżempju ta' nar San Bastjan, il-president tagħhom mill-ewwel ġie biex jara jekk m'għandniex bżonn xi ħaġa ġifieri. Waqt li fis-Siġġiewi bejn il-komunità u l-għaqdiet kollha. Waqt il-maltemp fil-verità kważi spiċċajna nistaħbew biex ma narawx l-affarijiet x'qed jiġri. Ma xi ngħadda kollox il-kuraġġ jibda ġej tibda tara n-nies ġejjin minn kull għaqda u nies li m'għandhomx jaqsmu mal-għaqdiet tal-festa kulħadd ġejjin bil-vanniet biex iġorru. Il-festa tiġi u tmur. Iżda meta jinqalgħu ċirkostanzi bħal dawn din tkun festa partikolari